Fil-Knisja Arċipretali ta' San George f'Ħal-Qormi ingħatat l-aħħar tislima lil Lucarda Abela, il-President Emeritu George Abela u n-nanna tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Fil-Knisja Ppakkjata, fost dawk preżenti għaċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Lucarda Abela, kien fost l-oħrajn il-Speaker tal-Kamra tad-Deputati, Mart il-President ta' Malta Sinjura Mirjam Vella, membri tal-Kabinett tal-Ministri, il-Kap tal-Oppożizzjoni, numru ta' deputati, raba u ħbieb. Kien fl-10 ta' frar meta tħabbret il-mewt ta' Lucarda Abela. Fuq il-medja soċjali meta ġiet nieqsa il-Prim Ministru Robert Abela sellem il-memorja ta' nantu permezz ta' messaġġ bil-kliem se nimmissjawk nan, grazzi ta' kemm ħabbejtna. Fl-omelija Father Hilary Taljaferro iddeskriva lil Lucarda bħala mara sempliċi, mara tal-familja u mara ta' fidi kbira. U spjega kif għal-familja Lucarda kienet tagħmel kollox, anka waqt li ħin l-ikel kienet tipprovdi platt ikel lil kulħadd u qabel tara li kulħadd kien qed jiekol ma kienitx taqleb platt talja. Il-proneputija Georgia May f'kelmtejn li għamlet biex tfakkar il-memorja ta' bużnannità, irrakkontat uħud mill-istejjer li għandha l-qalba dwar nannità. Fakret dwar kif bużnannità kienet dejjem tgħidilha minn fejn oriġina isimha u kif kienet titpaxxa tisma' l-istejjer li kienet tgħidilha fosthom dwar żmien il-gwerra. Naħseb kont tfakret fih. Konna nfittxu ħafna ġieli u tila kont għall-istejjer ta' kif kont tgħix fil-gwerra. Din iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja sellem il-memorja ta' Lucarda proneputi ieħor li bkisra fil-vuċi u bidmuh f'għajnejh, sellem il-memorja ta' nantu. Mużika li kienet tixraq għall-okkażjoni fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni fil-Knisja dwiet ċabċipa minn dawk kollha preżenti bħala turija ta' apprezzament lil Lucarda li issa qed tistrieħ fil-ħajja ta' dejjem.